Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Insalmilkom u nilqakom għar-raba' episodju. Fit-tielet episodju, George Barbara, li jiġi ċensu Barbara, saħlu jħarrab lil ħuħ u lil Michel Anton Vassalli fuq pjan infassal mis-Sinjura Bettina. Petru, Missir George u ċensu kien wasal fit-tmiem ta' ħajtu u dawn l-aħwa xtaqqu li jkunu qrib tiegħu fis-sija ta' mewtu, għalhekk għatawha illi jmorru fid-dar tagħhom illi kienet tinsab f'Ħal-Qormi. L-aħħar xewqa ta' missierhom kienet li jibqgħu maqudin, iħobbu l-xulxin u li jibqgħu jqisu lil ommhom bħala l-kap tal-familja. Is-Sinjura Rosanna Barbara kienet inkwetata ħafna fuq bina ċensu għaliex kienet taf li kien inqafel il-ħabs flimkien ma' sieħbu Michel Anton Vassalli. Meta ratu qudiema jħasbet li l-ħelsien tiegħu kellu l-barka tal-ordni, imma meta fil-bieb der is-Sur Eugenio Mangion u għarrafhom illi l-ordni kien ġabeda jwettaq it-tiftix għal qbit tagħhom, is-Sinjura Rosanna beżgħet illi se jerġa' jsib ruħu fil-ħabs jekk mhux qar. B'dana kollu, is-Sur Eugenio Mangion seħħlu jikseb tarif illi ċittadina Bo għandu bastiment imħejji biex jitlaq lejn Franza u fuqu jista' jħarrab lil ċensu kif ukoll lil Michel Anton Vassalli. Is-Sur Eugenio resaq lejn Margarita bil-ħerqa u ħares liha donnu biex jagħmli ħila, iżda fiħbu bajnejh kienet tidher xrara ta' mħabba. Michel Anton Vassalli kemmex moħħu, iżda ħadd manduna bih għax dak il-waqt is-Sur Eugenio rafa seba' quddiem fommu u qalilhom b'satra kbira. Iċ-ċittadina Bo għandu bastiment ħafif imħejji biex jieħdu lura fi Franza. Se jsalpa qabel jisbaħ. Fuqu hemm post għal ċensu u għal Michel Anton. Jekk toħorġu mill-port, ħadd ma jkun jista' għalikom. Qal George. Immorru Franza, naslu Pariġi, naraw lil Napoleon. Qal waħdu ċensu u għajneh bdew jiddu donnu kien qiegħed jara f'moħħu deriet tal-aġeb. Ibni, se terġa' titbiegħat minni? Għajdi, se terġa' titbiegħat minni, ibni. Staqsiet is-Sinjura Rosanna mbekkija. U jaħjar isifru milli jerġgħu jmorru l-ħabs. Qal is-Sur Eugenio fil-waqt illi qorob ftit lejn Margarita. Michel Anton Vassalli tberen, taletlu fawra għal wiċċu u qal bleħen indaħdaħ. Jien ma nitlaqx minn Malta. Dawk illi kienu fil-kamra baqgħu ħosbiena jħarsu lejn Vassalli, ma setgħux jifhmu għaliex hu kien qiegħed issogra illi jerġa' jidħol il-ħabs, imma Margarita għarfet x'kienet ir-raġuni li hu ma rridx jitbiegħat minn din il-gżira, wiċċha tqarras u baxxiet għajnejha lejn l-art. Michel Anton Vassalli kien ħabib kbir ta' ċensu Barbara u kemm dam jagħmilha miegħu sar jaf lil dawk ta' Barbara kollha. Kien sar mitħla tagħhom u Sur Piet u s-Sinjura Rosanna kienu jġibuh qisu binhom u dlonk jilqgħuh f'darhom. Michel Anton imbagħad taf' għajnejh fuq Margarita u riha li kien miġbut leha. Iżda dik it-tfajla kellha ħsibijiet oħra f'rasha. Kienet żagħżugħa fuq ruħha, ferriħija u tħobb il-ħajja. U għalkemm ma kienx tfajla mtajra jew bla raj, ma kienx tibqa' bierda għall-lena u l-ġmiel u l-foħrija. Bħal ħu tas-subien, Margarita kellha l-ambizzjoni tagħha u ma kienx tibqa' lura meta tkun mistiedna għand il-kbarat. F'waħda minn dawk l-istedin iltaqat ma' Sur Eugenio Manduca li f'qasir żmien intilef għal wara dik l-imbirka ta' xbejba. Għalkemm qatt ma tilfet għalih. Il-Konti Salf Manduca kellu palazz f'Ħal-Qormi, dar kbira u sabiħa li saħansitra sal-lum għad fiha daqqa ta' għajn ġmiela, qiegħda f'kantuniera, fi triq ewlenija qabel ma wieħed jidħol f'Misraħ San Franġisk
u għandha l-bib il-kbir fit-triq illi tieħu l-isfel. Dik id-dar sabiħa hi xieda ta' kif kienu jgħixu fil-ġid u fil-wisa l-onja ta' dak iż-żmien. F'dik id-dar il-Konti Manduka kien ta' sikwiet jagħmel festi u jistieden lil ħbieb tiegħu ta' l-qormi, fosthom lis-Sur Piet Barbara u lill-familja. U f'dawk il-festi trabbiet il-ġibda tas-Sur Ewġen bejn il-Konti lejn Margherita bint is-Sur Piet. Michel Anton Vassalli seta' jara l-ġibda li s-Sur Ewġen kellu għal Margherita. Iżda hu ma setax jinsal dik il-ġbejba jew irrażżan l-imħabba ta' qalbu għaliha. U kien iħoss demmu jxeb kull meta jara l dawk it-tnejn flimkien. Meta s-Sur Ewġen qalilhom biex isefru, Vassalli bil-kemm ma ħasibx li dak xtaq ibedu mill-ħanina tiegħu u għalhekk qal bla tlaqliq li ma kienx beħsiebu jitlaq minn Malta. Minix ħati le biex naħrab minn din il-gżira. Tenna Michel Anton b'saħna. L-oħrajn baqgħu ħim dal-ftit tal-ħin, imbagħad George li kien jafa bitwila qal lil Vassalli. Taħseb li l-kavallieri se jaħfrulek li ħrabtilhom minn taħt idejhom? Minnhom ma nistenniex maħfra le, imma jien ma nħallihomx jaqbduni, jien. Għax ma titlaqx miegħi għal Franzajt. Għax ma titlaqx miegħi? Minn hemm niġu lura ma' Napoleon biex inkeċċu l-dawn is-slaleb ta' Malta. Erġa' sibha. Qabeż u qal ċensu Barbara bil-ħerqa. Jiena nibqgħu nistennikom u nħejjilkom it-triq għal-ħelsien ta' din il-gżira. Qal Vassalli. Għalissa jaħtieġlek ma turix wiċċek u tara fejn tinħaba. Għax ħażin ikun għalik jekk tinqabad. Wissietu Sinjura Rosanna. Nsejb min jistarni, tablux raskom għalija. U kif għalek? Vassalli resaq lejn ċensu, qabadlu idu u għafasielu biħrara kbira. Ħabib, se jkollna ninferdu. Moħokem, ħalli fidejja Michel Anton. Jiena bħalma għatlek, se nibqa' hawn. Inwittilkom it-triq sa ma taslu lura. Saħħit, ħabib, saħħit, Michel, saħħit. Imbagħad dar bil-qima lejn is-Sinjura Rosanna u fissirila s-soba ta' qalbu għat-telfa ta' żewġa. Sinjura Rosanna, sejjer jien. Ibni, għax għalek inqisek bħala ibni. Moħokem. Tiħux ħsib, Sinjura, tiħux ħsib għalli fidejja. Ma nistax nfissirlek s-soba li qiegħed inħoss għat-telfa ta' żewġek. Naf. Mur ibni, mur. Imbagħad tafa' ħarsa taħlewwa lejn Margherita. Sellem lill-oħrajn. Insalmilkom il-koll. U nizzikom ħajr ta' kull ma' għamiltu miegħi. Mur Michel Anton, mur. Saħħa Michel, saħħa. U ħareġ jaġġel u mar dabbar rasu. Malli Vassalli ħareġ mill-kamra, dawk ta' Barbara iċċaqal huma wkoll għax femuha illi kien jaħtieġ li huma jgħinu lil ħuhom ċensu biex jaħrab la dewmien. Is-Sinjura Rosanna ġabret bil-għaġla xi 4 tibdiliet. Hawn ibni, lestejtlek xi ħwejjeġ ħalli jkollok xi tbiddel. Għalfejn dan il-ħwejjeġ kollha? X'tagħmel tibqa' bl-istess ħwejjeġ bla ma tbiddel? Anton mar frokna, fetaħ armarju, ħareġ minnu borża tal-ġild blewwi li kien ilu ħafna jfaddalhom u tom lil ċensu. Ċens, żommhom, x'se tagħmel? Għalfejn? U xieġifieri għalfejn, mela tistatax tiġi bżonn fejn sejjer? Le, m'għandix qalb noħodhomlok. U dik minn qalb u mhux qalb. Hugo, qed intihomlok jien. Kollox sew mela George. Niżikom ħajr. Margherita ġibdet kexxun ta' gradenza. Qabdet domna ta' deb, imdendla f'katina rqiqa u libsitielu fonqu. Hawn, ċens. Ejja ħallibislek din. Se tagħmel? Intu koll? Le. Żomma Margherita. Le. Żomma isma' milli qed ngħidlek jien. Le. Ejja ħalli libisilek. Ħatiġġaluni nistħi. Ħallik mill-mistħija. Hekk. Ara kemm qaditlek tajjeb. Hekk. Daħħala ġoħobbok.
Hekk. Imbagħad l-aħwa kollha ma' ommhom daħlu fil-kamra fejn kien hemm il-katavru ta' missierhom u daru miegħu. In-nisa bdew jolfqu. L-irġiel kellhom għajnejhom idemma. ċensu resaq ħdejn is-sodda, iltawa bil-qima kollha, tabew sa fuq moħħ missieru u qal bleħen imbikki: Missier, barikni. Barikni, missier. Fil-waqt talatlu oqla u ħareġ mill-kamra b'qalbu maqsuma u biħsiebu mitluf bil-għali kbir li waqa' fuqu. Ħdejn ras it-taraġ iltaqa' ma' xi erba' ħbieb tad-dar jitkellmu bejniethom taħt l-ilsien. Fosthom kien hemm Dum Pietru Bsajla, assis tar-ruħ u patriott mill-kbar. Tkun hemm berak, ibni, tkun hemm berak. U l-bambin iżommi daħ fuqek. Qal Dum Pietru Pawl lil ċensu, iżda dan baqa' ħireġ donnu ras maqtuha. Madana kollu is-Sur Ewġen kien niżel u ħareġ ħdejn il-bieb fejn kienu nġabru xi 4 newwieħa jitbekkew it-telfa tas-Sur Piet. U ħall mill-ħolqa ta' mal-ħajt ir-riedni taż-żwiemel u baqa' jistenna lil ċensu joħroġ. ċensu ħareġ imdawwar bħutu u b'xi ħbieb, fosthom Salvu Ċilja u Dovik Abela, li bħalu kienu mdaħlin fit-tqanqil politiku ta' dak iż-żmien. Is-Sinjura Rosanna u binta baqgħu ġewwa għax ma kellhomx qalb jaraw lil ċensu sejjer biex iħalli lil din il-gżira. Ħut ċensu baqgħu ħimda u mnikta. L-oħrajn xtaqulu risq u xorti tajba. Nittama li mandumux ma naraw klura fostna. Qal Salvu Ċilja. Meta terġa' lura int, ikun imiss l-oħrajn biex jaħarbu. Żied Dovik Abela. Ismani, is illi ma tħallix lil min jilabek. Smajtni? Wissieħ ħuħ il-kbir Anton. Ħalli fidejja Anton, naf x'għandi nagħmel. X'namlu? Immorru? Qal ċensu u kif għalek tela fuq il-pilastru wieqaf ħdejn il-bieb u minn fuqu rikeb iż-żiemel. Ħuħ George u Sur Ewġen għamlu bħalu bla telf ta' żmien it-tlieta lebtu lejn il-marsa. Laqna! Dak iż-żmien ix-xatt tal-marsa kien jibqa' diħel wisq iżjed il-ġewwa milli hu llum. L-ilma baħar kien jasal sa fejn jiltaqgħu iż-żewġ widien qrib bħall-qormi u l-witja tal-marsa kienet mimlija għadajja ruħama li madwarhom kienu jikbru simar, ħasur u qasab irqiq. Malli ħarġu mir-raħal u ferqu l-wiet, it-tlet żgħażagħ ġibdu lejn il-lemin u saqu lejn il-knisja ta' ċeppuna. Din kienet kappella żgħira mdawra b'siġar tat-tin, ċawsli u tal-ħarrub. Kienet tintlaħaq minn modija qalb la dajjar. L-ilma baħar kien jasal sa ftit il-bogħod mill-kappella u x-xifer tal-ilma kien miksi bil-qasab u l-bruka mola bniedem. Meta waslu ħdejn il-kappella, ċensu Barbara u 2 l-oħra niżlu minn fuq iż-żiemel u marru fuq it-suntier iħabtu fuq il-bieb ta' sagristija. Ħabtu għal darba 2 u wara ftit tbexqet tieqa tal-kamra ta' fuq u nstema' leħen jistaqsi min kien inqala. Għandek ħniex għas-sajt? Staqsa s-Sur Ewġen bleħen baxx. Mid-dehra dawk kienu l-kelmiet tal-ftehim bil-qaddis għax malli semagħhom dak ta' ġewwa qal Ġej niftilkom. U bla dewmien niżel fetaħ il-bieb tas-sagristija. Ħareġ raġel imleffef kabozza li kienet tattilu rasu u bil-kemm tħallilu wiċċu jidher. Fidu waħda kellu mnara u bidu l-oħra kien iwieżen imqadef fuq spalleħ. Nofs il-lejl kien ilu li qaleb, ma kien għadu lura għaż-żernieq u għalkemm ma kienx dlam ċappa, wieħed ma kienx jista' jara fil-bogħod. Dak ir-raġel tal-kabozza olla l-imnara quddiem wiċċ it-tlieta l-oħra. Għarafna? Staqsa s-Sur Ewġen. Għaraftkom ngħid, lilek u l-żewġ titfal ta' Sur Piet.
Tajli qalbej tixtiequni nwassalkom fuq xi waħda mix-xwieni li hemm fil-port u tasew. U wieħed jista' jifhem li ma kienx ħaġa ġdida għal dak ir-raġel illi jwassal bil-moħbi nies fuq ix-xwieni biex ibewġu minn Malta. Hemm dak il-merkeb Franċiż marbut quddiem l-imħażen ta' Pintu. Dan il-ħabib tagħna għal fuqu. Qal is-Sur Ewġen fil-waqt illi wara b'sebaw lil ċensu Barbara. Hemm xi warajja. Ejja, jalla, ejja. Ir-raġel tal-imnara niżel minn fuq it-suntier u rasaq lejn roqa siġar tal-bruka li kienet tagħti xifer il-baħar. L-erba' irġiel daħlu qalb dawk is-siġar u ntilfu taħt il-frijaj tagħhom. Imxew wara d-dawl tal-imnara u baqgħu sejrin ma trejqa moħbija sakemm sabu dgħajsa qisha oġra marbuta ma' zokk ta' siġra u mottija bil-frijaj sakemm ir-raġel ħalli d-dgħajsa. ċensu Barbara għannaq lil ħoħ George u ħabidejn is-Sur Ewġen. Mbagħad qalilhom Saħħa, saħħa Ewġen. Saħħa George, saħħa. u minnu fih qabeż fid-dgħajsa. Taqtax qalbek, Qal is-Sur Ewġen. nerġgħu niltaqgħu ċens. Żied George. Dak tad-dgħajsa għala l-barra fuq il-moqdief u mallin qataw mill-art qabad il-moqdief l-ieħor refasi u l-leminija fuq il-bank inklewa l-qudiem u beda jaqdef b'saħħtu kollha hekk illi d-dgħajsa żgiċċat fuq wiċċ l-ilma bħal ħawwiefa. Il-qaddief kien jaf sewwa dawk id-daħliet tal-baħar moħbija qalb il-qasab u dam ħafna jilwi u jpixka u jħokk ma' siġar biex iżomm id-dgħajsa mistura. Fl-aħħar laħaq il-blat tax-xatt u qadef taħt ir-rieħ tiegħu. Wara ftit il-qaddief dar wiċċu lura u qgħad bil-qiegħda fuq il-bank. Għamel sinjal lill-ċensu biex jinżel kobba f'qiegħ id-dgħajsa, ħafen l-imqadef u ġibed b'saħħtu xi 4 qatfiet tas-sidra. Id-dgħajsa inqalat minn taħt il-blat u taret għal nofs il-port u qabdet ir-rotta lejn l-imħażen ta' Pintu fejn kien hemm marbut il-mirkeb Franċiż. Dak il-mirkeb Franċiż kien bastiment ta' 3 arbli, ħafif f'wiċċ l-ilma u sħiħ fl-għamla tiegħu. Kien mibni għat-tabija u kellu wkoll fejn iġor il-passiġġieri. Kien armat tajjeb u barra ċorma kellu kumpanija soldati għad-difiża tiegħu. 2 minnhom kienu għassa fuq il-murata u xi ftit baħrin kienu ġejjin u sejrin fuq il-gverta donnom kienu jħejju għat-tluq. Id-dgħajsa ta' ċensu Barbara rasqet lejn il-bastiment u trakkat miegħu u minnu fih feġġet ras minn wara ċinta u staqsiet min kien wasal. Kifala? Is-sorf il-ċens Barbara? Wieġeb il-barklor fil-waqt li jagħmel sinjal lill-ċensu biex jitla' abbord. Ejja, ċens, ejja, ejn ruħek. Haw, ġej. ċensu ixxabbat ma' ġemp il-bastiment, qabad mal-partiketta u telab ħaffa kbira fuq il-gverta mnejn sellem lil dak tad-dgħajsa. Ħallejtek kien u niżikajr. Mow ċens, mow, u l-bambini kum miegħek. Imbagħad malli dawar wiċċu sab ruħu milquh minn 2 uffiċjali Franċiżi li ħadulu bidu u ferħu bih. Wara dan ħaduh lejn l-iskala maġġura. Niżluh magħhom fil-kabina l-kbira fejn kienu jistennew uffiċjali oħrajn illi jagħmlu ors għall-miġġa tiegħu u fissrulu dak illi kienu beħsiebhom jagħmlu. Wara li d-dgħajsa telqet minn Marsa, George Barbara u Ewġen Manduka reġgħu lura ħdejn il-Knisja ta' ċeppuna, rikbu żwiemel u marru mnejn kienu ġew. Iżda meta waslu ħdejn il-wied tal-qormi infirdu. Is-Sur Ewġen baqa' sejjer lejn ir-raħal filwaqt li George Barbara dawwar lejn tas-Samra u qabad it-triq tal-belt iġarri kemm jiflaħ donnu rid jasal x'imkien bla telf ta' żmien. Meta wasal lejn il-bla tal-bajda, George ma baqax sejjer lejn il-bieb tal-bombi, iżda dawwar lejn ix-xelluk u niżel lejn xatt il-qasab. Kif kienet tissejjaħ dak iż-żmien id-daħla baħar illum magħrufa bħala tal-Pjetà. Meta wasal hemm, rabat iż-żiemel ma' siġra ħdejn il-Knisja tad-Duluri u baqa' sejjer bir-riġel max-xatt sa taħt dawk is-swaroljien ta' San Ġagmu fejn illum jgħidulu sa Mezon. Hemm sab daqsxejn ta' moll fejn kienet marbuta feluka Griega. George
ta' żewġ tisfiriet u baqa' jistenna xi ħadd jidher fuq il-gverta. Fakka ta' għajn tela Baħri mill-istiva u mar fil-poppa jara min kien safar. Minem, minem, Staqsa l-Baħri. Għajn, waħda. Wieġeb George. stanna ftit, stanna ftit. Qal il-Baħri ma li samat tweġiba u niżel jiġri jkellem lill-patrun tal-feluka. Għajn waħda kienu l-kelmiet tal-ftehim bejn dawk li jżommu mal-Ingliżi biex jinarfu bejniethom u li kellhom ammirazzjoni kbira lejn l-ammiral Nelson li kellu għajn waħda. Bla dewmien deru żewġ fanali fuq il-gverta u tnejn min-nies meddew fal-lakka mill-poppa tal-feluka għal fuq il-moll. George għadda minn fuq għal abbord fejn sab il-patrun jistennieh u qabad l-widu biħbiberija fil-waqt illi staqsieħ. George, ġibek dan il-ħej. Imxi fil-kabina, imxi fil-kabina. Għallu George. It-tnejn niżlu fil-kabina u malli daħlu għalqu l-bieb, George dar fuq il-patrun u għallu. Jaħtaġ nitilqu bla talf ta' żmien. Għalfejn, għalfejn. Staqsa l-patrun bla ma tħawat, donnu tluq malar bħal dak ma kienx ħaġa ġdida għalih. Immorru nsibu l-ħbieb tagħna. Se joħroġ bastiment Franċiż mill-Porta Malta ħalli jistennewh u jilqgħuh kif jidrilhom huma. Minnu jistgħu jieħdu ħabarijiet li jiswewlhom għall-ħidma tagħhom fil-Mediterran. Il-patrun resaq lejn armarju u ħareġ fl-ixkun żambur u fil-waqt illi ferra f'żewġ tazzi staqsa. U meta se joħroġ mill-port dak il-bastiment Franċiż? Naħseb ma tloħ ix-xemx, ma tloħ ix-xemx. U int fejtaf, hemm ħija fuqu, hemm ħija fuqu. Il-patrun li kien qiegħed inewwel it-tazza bix-xorb lil George waqaf iħares leħ mistaġeb. George żied jgħid. L-Ingliżi mhux lil-ħija jridu, mhux lil-ħija jridu iżda dawk li jsibu fuq il-bastiment. Fimtek. Qal il-patrun fil-waqt illi nawwel it-tazza lil George, imbagħad staqsih. Inti tiġi magħna, le? George Barbara baqa' bejn ħaltejn xi wieġeb. Minnaħa waħda xtaq li jibqa' d-dar għall-funeral ta' missieru, minnaħa l-oħra ma rridx li jitlef dik l-okkażjoni li juri lill-Ingliżi kemm kien qiegħed jirsisti għalihom. Wara li dan ftit jaħseb, staqsa. Kemm taħseb li ndumu sakemm immorru nafżaw lil Nelson bil-bastiment Franċiż li se jitlaq minn Malta u nerġgħu lura? Il-patrun għad iqis ftit. Imbagħad wieġeb. Jekk ma jinqalanna xejn sa għada nilħqu mmorru niġu lura. Mela niġi. Qal George. Il-Griek olla t-tazza u xorob fil-waqt li qal. Jalla r-res. Żied George fil-waqt li xorob ukoll, imbagħad qal lill-patrun. Ibad Baħri jieħu ħsieb iż-żimel tiegħi, ħallejtu marbut ma' siġra ħdejn il-Knisja ta' Duluri. Jekk jibqa' marbut hemm filgħodu jagħti fil-għajn u xi ħadd jistaqsi għalih. Il-patrun sejjaħ wieħed miċ-ċorma u batu jieħu ħsieb iż-żiemel ta' George. Elija! Għalli, patrun. Ta' fejn il-Knisja ta' Duluri int? Iva, naf, patrun, naf. Enżel ix-xatt, mur hemmhekk, għandek issib żiemel u mur u ħoħ ħsiebu. Ftemna? Iva, patrun, iva, ħalli fidejja. Imbagħad ħareġ minn kexxun mappa tal-Mediterran, ħa kumpass u riga u beda jħoss ir-rotta illi kien beħsibu jaqbad meta joħroġ mill-port ta' Marsamxett. Hekk ġara illi mażżarnieq mill-port il-kbir telaq bastiment Franċiż u mill-port ta' Marsamxett salpat feluka Griega. Imma qabel sebaħ bħal qormi kienet se tqum waħda kbira. Meta beda jbexbex, tajfa soldati u żbirri waslu fir-raħal u ġibdu għal qudiem id-dar tas-Sur Piet Barbara. Sabu qabda nies jitkellmu minn taħt il-sin fuq il-mewt tas-Sur Piet u jsemmu l-emil tajjeb tiegħu. Il-miġja tas-soldati għajmet ċaqliqa fost in-nawieħa u l-ħbieb tas-Sur Piet. Xi wħud bdew iċeksku, oħrajn bdew iħarsu bl-ikraħ u kollha wrew li kienu tfanssu għad-dera tan-nies tal-armi qudiem id-dar mimlija niket u l-fiq. Daw x'ġew jagħmlu hawn xaru każa ma jafawx li qegħdin fluttu. Da s-soldati kollha għalfejn. Dan nies kollha tal-armi hawn qudiem id-dar x'ġejtu tagħmlu ma jmisskomx tistħu. Esaw, marru minn hawn. Id-dar mimlija niket u l-fiq.
X'ġejtu tfeċċu hawnhekk? Is-soldat intasbu qudiem id-dar ta' Sorpiet u l-isbirri daħlu ġewwa minn fuħin u mimlijin bihom infushom isu ħadd ma jista' għalihom. Kif għaddew il-ġardina u telgħu l-erba' tarġiet għall-ewwel kamra tad-dar, sabu ma' wiċċhom lil Dum Petru Pawl b'sajla, illi billi kien sema bħal geġwiġija fit-triq kien ħareġ jara x'ġara. Malli ra l-isbirri, Dun Petru Pawl inħasat u għadab, dar blerra fuq il-kap tagħhom u staqsih blaħni bes. Għaw xinu ġaj? Għaw xinu ġaj? Għaw x'ġejtu tagħmlu? X'ġejtu tagħmlu hawnhekk? Ġajna nfittxu lil Ċensu Barbara u lil Michelangelo Vassalli, dawk illi dal-lejl ħarbu minn San Telmo, dak illi ġejna nagħmlu hawnhekk aħna. X'ġejtu tagħmlu? X'ġejtu tagħmlu? Hawn il-katavru ta' Mr. Ċensu sejbu minn dal-lejl u għadhom kadejn ikasmuh. Dak illi ħassibu intom hawn ġew, dabbru raskom. Il-kap tal-isbirri tħawwa tal dik l-aħbar u ħares lejn sħabu donnu biex jara huma x'jidrilhom. Iżda rom kollha b'wiċċhom imqit u bixra ta' gburija. Ishom kienu mdorrijin jagħmlu għal-mewt. Aħna nittifel ġejna fitxu mhux il-messar. Qal il-kap u mett idu biex iwarrab il-qassis minn qoddiemu. Imma Dum Petru Pawl baqa' jibes fejn kien u fil-waqt li Alla kemm xejn leħnu qal lill-kap. Kħat intannejlek li hawn ma ssibux maħrubejn minn ħabs. Hawn nissa wasib. Lازم naktajn umbek kmejna t-telfa tal-kap tad-dar dak li ħassibu. Marru l-ura mnejġajtu? Ma tarawx l-irkada tagħhom hawn taħdem klub nies il-mejjed. Fiex wasalna u fiex wasalna? X'jan qasifjat? Allum se nieqaf hawn, sa ma nerġgħu niltaqgħu islim. Għadkom kem smajtu silt oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.